Minħalluqa dlonk isek bħal issib ruħek fil-qalba tax-xatt ta' Xlendi. Dan huwa dak li wieħed iħoss meta jżur il-presepju li l-għaqda mużikali Sant'Andrija ta' Ħalluqa qed ittella taħt is-sede tagħha mal-ġenb tal-Knisja Parrokjali. Dan il-presepju li ħaddam fih it-tradizzjonijiet u dak kollu li huwa Malti juri diversi aspetti mill-ħajja Maltija tal-imoddi. Tisħajlek qiegħed sorġut fuq dajsa u tilmaħ il-pajsaġġ Malti imżewweġ mal-bajja ta' Xlendi ta' xi 100 sena ilu. F'dan il-presepju lonk wieħed jilmaħ xogħol mirqum ħafna fil-pasturi, xogħol ġeżment mikallef. Fost dawn insemmu il-mara għaddejja b'xogħla taħdem il-bxiekel bil-qasab, id-daqqaqa, is-sajjieda u saħansitra il-bennej Malti qiegħed il-ġebel bil-pal, binja li llum il-ġurnata ħadet saħansitra bixra oħra. Ma tistax tonqos il-mara Maltija blonnella tiġbed magħha l-ġbejba tagħha. Sant'Andrija li huwa sinonimu ferm ma' Xlendi ukoll sappostu f'dan il-presepju. Jidher ukoll il-bejjeq tal-ħalib idur bil-mos u l-gendus Malti u biex jaqtaw l-abra hemm ukoll il-bexxix ta' triq. F'dan il-presepju tiddawmina ukoll l-olja tas-Salvatur ta' Marsalforn li tibqa' nieżla sal-wied tal-Unzjata fejn tiddomina il-binja tad-daħla tal-wied. Tidher ukoll il-Knisja ta' Pinu l-Antika li jingħad li Karmni Grima deritilha l-Madonna u qaltilha biex din il-Knisja ma titwaqqa' qatt fejn saħansitra għadha teżisti sal-lum. In-nattività f'dan il-presepju hija wkoll replika tal-pittura ta' Giuseppe Calì li tinsab fuq l-artal ta' twelid li jinsab fil-Knisja Parrokjali. Il-President tal-Għaqda Mużikali Sant'Andrija ta' Ħalluqa tkellem magħna dwar il-ħsieb wara dan il-presepju. Tinna diversi snin issantalaw presepju Malti b'xenarji differenti minn pajjiżna. Fosthom insemmi il-presepju li fl-2017 konna minni fuq il-Belt Valletta li dan għadu jentra ma sal-lum. Fil-fatt din is-sena parti minnu qiegħed armat fil-Berġa ta' Kastilja wkoll, dal-presepju kien armat ukoll San Paolo Fuori de Mura ġewwa Ruma kif ukoll fil-Parlament Malti. B'sodisfazzjon wieħed mill-4 membri tal-għaqda li ħadmu fuq dan il-presepju irrakkuntalna dwar is-suċċess li kellhom barra minn xtutna. Kien fl-2020 taħarġet sejħa biex isir wirja ta' presepju ġewwa il-Museum of the Bible l-Amerika. Konna dħanna fl-eqqa tal-pandemija u morna b'samma u intażel u ġil ewwel u baqa' permanenti f'dak il-mużew, Museum of the Bible ġewwa l-Amerika f'Washington.